Kien 121 sena ilu meta f'pajjiżna twieled dak li kellu jkun l-ewwel Prim Ministru Laburista. Prim Ministru li taħt it-tmexxija tiegħu pajjiżna għamel kisbiet soċjali kbar. Fl-1946 Boffa introduċa l-edukazzjoni b'xejn għal kulħadd u fl-1947 Pawlu Boffa tal-vot lin-nisa. Fl-1948 il-ħaddiema li jirtiraw bl-età minn fuq il-post tax-xogħol bdew jieħdu l-pensjoni. Anke jekk mhux bħala Prim Ministru Boffa ħadem biex jaġevola lill-ilsiem Malti. Punt ieħor kruċjali l-importanza li dejjem kien jagħti Pawlu Boffa lill-ilsien Malti. Il-sin li kien denigrat li kienu jwaqqgħu niftakru li n-nazzjonalisti kienu jitkellmu bit-Taljan fl-Assembleja Leġislattiva, li Pawlu Boffa kienu jirredikolaw isu speċi ta' ħamallu għax hu kien ipoġġi l-qudiem il-Malti u kien bis-saħħa tiegħu li l-Malti ingħata l-ġieħ u r-rispett li jistħoqlu bħala l-ilsien nazzjonali tagħna. Desmond Zammit Marmara huwa l-awtur tal-ktieb tal-SKS dwar ħajjet Pawlu Boffa. Zammit Marmara jistqar li x-xogħol li jagħmel Boffa biex f'pajjiżna jkollna welfare state komplu isostnuh il-Prim-Ministri Laburisti ta' warajh. Pawlu Boffa naħseb li qiegħ nfakkar għax huwa appoġġja s-sisien li fuqhom imbagħad bnew il-Prim Ministri Laburisti ta' warajh bħalma kienu Dominku Mintoff, Carmenu Mifsud Bonnici u Alfred Sant biex inħolqot il-welfare state f'Malta u komplit tiġi konsolidata tul is-snin. Pawlu Boffa kien miżżewweġ lil Genoveffa Ċeċi u kellhom 4 tfal. Fi żmien li dan mexxej tal-Partit Laburista war riforma li l-Partit Laburista biddel l-isem, biddel l-emblema u fetaħ aktar il-bibien għaż-żgħażagħ. Taħtu l-Partit Laburista mill-akbar rebħ elettorali total ta' 60% tal-voti u bekk Pawlu Boffa sar l-ewwel Prim Ministru Laburista ta' Malta. In-nuqqas taqbil bejn u bejn il-Perid Dominku Mintoff dwar l-għajnuna finanzjarja mill-Ingilterra waslet biex fl-1949 Boffa jirriżenja minn mexxej tal-Partit Laburista u jwaqqaf partit ġdid li telef l-elezzjoni tal-1950. Kmieni dalgħodu l-mexxej Laburista Joseph Muscat sellem lill-eks Prim Ministru u eks mexxej Laburista Pawlu Boffa billi poġġa bukkett ta' fjuri f'riġlejn il-munument tiegħu li jinsab faċċata ta' Kastilja.